Zizi u sħaba qed jistennew tal-linja tasal. Zizi hawn, Nunu hawn, Baba hawn, Kika hawn u Tetu fejn hu? Ara wasal issa, għal daqsxejn ma tilifx tal-linja. Illum Zizi u sħaba se jmorru Mawra sa Għawdex. Jaslu ċ-ċirkewwa immissa biex se jaqsmu għal Għawdex. Tgħid jowmuha, imma Kika qed tgħidilhom li tibża li tiltaqa' ma' xi ħuta kbira u taħsada. Tetu qed jgħidilhom biex jgħidu lil xi għajkla forsi tista' twassalhom hi. U ma tarax Tetu, Malta m'għandniex safar kbar hekk jgħixu fis-selvaġġ. Tetu issa jgħidilhom biex jgħidu lil xi dragun kbir bil-ġwienaħ, żgur li jwassalhom. Ara, ġejja dajsa mill-bogħod. Żomm daqsxejn, dak vapur, mhux dajsa. Dajsa tkun ħafna iżgħar minn vapur. Ara, din dajsa u dan vapur. Dan li riesaq lejn Zizi u sħaba huwa l-vapur ta' Għawdex. Il-vapur ta' Għawdex jagħmel ġurnata sħiħa jisalpa bejn il-gżira ta' Malta u l-gżira ta' Għawdex. Ġej u sejjer. U jerġa' jiġi u jerġa' jmur. U kull darba li jmuru jiġi jwassal in-nies minn Malta għal Għawdex, jew minn Għawdex għal Malta. Xi pjaċirux. Zizi u sħaba jitilgħu fuq il-vapur ta' Għawdex. Ara, il-kaptan tal-vapur għadu kemm tas-sinjal li l-vapur ta' Għawdex lest biex isalpa minn Malta. Ara xi ħlew ġie jżurna Denfil ukoll. Fis-sajf il-koll immorru l-baħar, Tetu jaqbis u tgħid kemm jiftaħar. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fil-ħarifa jmorru passiġġata, ħlief meta tagħmel mal-tempata. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fix-xitwa fil-għodu jħossu l-part ma l-iskola ma jridux jaslu tard. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fir-rebbija jkun sabiħ razzett, Zizi u sħaba jmorru sal-busket. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Ejja nilagħbu logħba. Se nurikom żewġ stampi u tridu tgħiduli x'hemm differenti bejniethom. Araw l-ewwel set stampi. X'hemm differenti bejn l-istampa tal-lemin u l-istampa tax-xelluk? Aħsbu ftit. Bravi, fl-istampa tal-lemin Tetu liebes beretta fuq rasu, filwaqt li fl-istampa tax-xelluk m'għandux beretta. Tridux nagħmlu oħra. Ara, għandna lil Nunu ħdejn il-baħar issa. Ejduli ftit, x'hemm differenti bejn l-istampa tax-xelluk u dik tal-lemin? Proset tassew! Fl-istampa tax-xelluk Nunu għandu tazza b'xarba friska, filwaqt li fl-istampa tal-lemin Nunu għandu idu vojta. Illum Kika qed tpinġi tpinġija ġdida. Ejja naraw x'qed tpinġi. Qed tarfu x'qed tpinġilna Kika? Donna xi dajsa u x'tassew. Jaqgħu qed tpinġi dajsa tradizzjonali Maltija Kika. Naf x'qed tpinġi? Kika qed tpinġi il-luzzu. Tridx intuħ il-kulur mela Kika? Ara, hawn ċelest u hawn isfar. Kemm ġej sabiħ dan il-luzzu Kika? Illum in-nannu Mario se jieħu lil Zizi u sħaba ġurnata sal-baħar. Il-koll lesti biex jitilqu. Baba għandha bixkilla mimlija ikel u frott frisk tas-sajf biex jitrejqu ftit. Nunu għandu pala u barmil tal-lob biex jibni l-kastelli fuq ir-ramel.
Kika preparata b'kappell kbir f'rasa, nuċċali tax-xemx u qed iġġor fl-ixkun krema ta' kontra x-xemx. Zizi qed iġġor umbrella kbira biex jiskennu taħta mill-qilla tax-xemx. U Tetu, il-laħwa kemm ġibt affarijiet miegħek Tetu, bil-kemm tidher. Tetu qed iġġor ballun kbir, maskra ta' taħt il-baħar, tajjer tal-hawn u anka set flippers. Il-koll jitfaw kollox fil-but tal-karozza tan-Nannu Mario u jerħula l-baħar. Kif jaslu, Tetu, bla ma jistenna, ikun pront jilbes il-maskra tal-hawn ma' wiċċu, il-flippers f'saqaħ u jinxteħet għal-ġol-baħar iċafċaf. Sadattant, Zizi u sħaba għadhom fuq l-art fil-bajja. Zizi u Nannu Mario waqfu l-umbrella l-kbira u fetħu s-siġġijiet taħdejn il-baħar. Nunu qed jibni kastell tar-ramel il-ġmiel tiegħu u Kika qed tfittex iċ-ċakk u l-arzelli biex iżejnu l-kastell bihom. Tetu tajt xjodos u jarrex mal-qiegħ tal-baħar. U ara, hawn x'sab. Tetu donnu sab kaxxa misterjuża fil-qiegħ tal-baħar. Tetu ma jdumx jaħsibha u jaqbad din il-kaxxa misterjuża u jtellaħħa fil-wiċċ. Donna tqila din il-kaxxa, Tetu bil-kemm jiflaħ iġorra, tgħidx fiha din il-kaxxa. Sħabu l-koll iduru miegħu biex jaraw x'qed iġorr. U Tetu jgħidilhom li sab teżor tal-pirati fil-qiegħ tal-baħar u li mistaġbin kemm fih muniti tad-deb fih. Mela aħjar tiftaħ din il-kaxxa misterjuża Tetu, ħanaraw x'fiha. Dawk mhux muniti hemm fil-kaxxa Tetu, dawn ġugarelli tal-plastik imkisrin. In-Nannu Mario qed jgħid lil Tetu li mnalla tellaħħa mill-baħar dik il-kaxxa għax issa jistgħu jarmuhom fit-tankijiet tar-riċiklaġġ kif suppost. Għax il-plastik fil-baħar jagħmel ħafna ħsara lil ħlejjaq ta' taħt l-ilma. Proset Tetu, illum salvajt il-ġurnata. Illum Zizi għaddejja b'daqsxejn xogħol tal-iskola. Għandha xi stampi ta' ħlejjaq tal-baħar u trid taqta' xi isimhom. Tridu x'ngħinuha ftit. L-ewwel stampa. Din naf x'inhi, intom araftuha? Ħanara, ħanismakom tgħiduha. Arnita, proset. U tafu kemm ikollha tentakli l-qarnita? Ejja nodduhom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Il-qarnita ikollha 8 tentakli. Ejja naraw stampa oħra. Dan araftuh. Għandu kuluru iswed u abjad u jgħix l-aktar f'postijiet kesħin ħafna, postijiet kollha silġ. Proset, dan ngħidulu pingwin. U dan joqgħod qrib ħafna tal-pingwin u tafu x'ħoss jagħmel, isimgħu ftit. Smajtuh, dan ngħidulu foka. Kemmi kuntenta Zizi li lestiet ix-xogħol tal-iskola. Illum Zizi u sħaba se jmorru sajda man Nannu Mario. Ara daqsxejn kif inhuma armati biex jistadu. Id-dajsa tan-Nannu Mario kbira u kannella. Għandha moqdif fil-ġenb biex bija jkunu jistgħu jaqtfu fil-baħar u d-dajsa timxi l-qudiem jew lura. Kif joħorġu f'nofs ta' baħar, Zizi u sħaba mill-ewwel jitfgħu jaqbdu jistadu. Tetu għandu qasba tas-sajd kbira u tonnu qabad xi ħaġa. Il-laħwa x'tiġbed, naħseb li qbad xi ħuta kbira Tetu. Zizi u sħaba qed ikollhom ituħ daqqatit. Il-koll qed jiġbdu u fl-aħħar hawn mhux ħuta qbad Tetu, dik żarbuna. Ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan.
در بحر